Il-Partit Laburista se jkun qed jagħti importanza partikolari lill-Gżira Ewċija tul il-kampanja elettorali li ġejja u kien għalhekk li għażel li jagħmel l-ewwel mass meeting tiegħu f'Għawdex. Waqt riċeviment il-mexxej Laburista Joseph Muscat spjega kif l-ewwel mass meeting f'kampanja elettorali dejjem ikollu valur simboliku u l-Partit Laburista jrid iwassal messaġġ li Għawdex huwa fuq quddiem net tal-jieħ. Għawdex tal-ewwel nett. U minn hawnhekk ħankun qegħdin nibdew it-triq tagħna li għandha twassal għal bidla fid-direzzjoni kollha jrid f'dan il-pajjiż. Il-mexxej Laburista qal li s-sinjal li l-Partit Laburista se jkun qed jagħti f'Għawdex u li juri li lest għal sfida ġdida li għandha twassal biex f'Għawdex ikun hemm xogħol għall-Lawċin. Fakkar kif fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista se jkun qed iħabbar iż-żmien, il-mod u b'kemm se jkunu qed jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Joseph Muscat qal li f'Għawdex il-Partit Laburista għandu tim tajjeb ta' kandidati. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Zoppardi deskriva din is-sena bħala waħda ta' sfida importanti għal pajjiżna, b'mod partikolari għal reġjun ta' Għawdex, u qal li l-Partit Laburista minn issa diġà tapprova ta' kemm Għawdex huwa għal qalbu. Għal din l-attività attendit is-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Lidja Bela, id-deputati Laburisti Anton Refalo u Justin Karwana, flimkien mal-kandidati li se jkunu qed jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista fuq 13-il distrett.